2016. Nilqgħu magħna kantant ieħor, it-tielet kantant għal din is-serata tal-lejla, Sinjuri, Charles Ellul, ċabċipa! Charles Ellul fil-fatt kien rebaħ bil-kanzunetta li ser nisimgħu illum jisimha Ħondoq ir-Rumien fl-1977. Kważi 40 Sena. ilu. Neqsin sena. Jisimha Ħondoq ir-Rumien. Iva. Fuq xiex titratta u għajli jekk għadix tagħmel sens għal ġurnata tal-lum 2016. Titratta fuq Ħondoq ir-Rumien u sintendi. Nselmu lill-lawċin sew, għal-ħutna lawċin li jinsabu jiseguna bħalissa fuq TVM. Dik il-ġawra ta' Ħondoq ir-Rumien illi mawx bħala. Dak iż-żmien kienet sinifikattiva ħafna. Illum, kurzita kbira, reġat kienet sinifikattiva għaliex sar ftit ġimgħat ilu kien hawn polemika sħiħa fuq Ħondoq ir-Rumien. Però jiena ngħid illi il-kanzunetta għandha messaġġ mhux biss għal Ħondoq ir-Rumien, imma għal kwalinkwe post ta' tranquillità illi jista' jiġi mittiefes biżviluppi illi forsi ma jkunx hemm bżonnhom. Proset, grazzi ħafna. Charles, klimu mużika ta' George Cassola, Sinjuri, Ħondoq ir-Rumien, ikanta Charles Ellul, ċabċipa! Jien sal-lum għadni niftakar kif lilin minn dan il-bahar ġo għawlex sibt tfajla ma rajt bħala mkien tgħix ġorfa fuq plajja fejn kont magħha nitlajja sewa sew fuq il-bajja ta' Ħondoq ir-Rumien. Il-missier kien xogħlu bidwi kellu għalaqa fix-xemx tiddi u kellu kol dwili u naħal fil-ġnien. Omma ċekċek iċ-ċombini taħdem il-bizzi l-elfini u hu tar-raħħala ta' Ħondoq ir-Rumien. Zan, zan, il-naħal zan, zan, din don il-qnipen u l-ħajja għaddejja bil-mod, il-mod. Kont noħdilha xi rigali dak iż-żmien xejn makinali taħt ħajt ta' sejħ konna nqattaw iż-żmien. Niklu l-bajtar tan-natura dak iż-żmien konna għadna lura kuntenti b'xortina ġo Ħondoq ir-Rumien. Imma ġew il-kontratturi bis-sement u l-kumpressuri binnew bini tal-għaġeb xejn madu kif kien. U l-bidwi bih il-bejjem u emigraw għal dejjem baqa li biss memorji ta' Ħondoq ir-Rumien. Fum il-kompressuri ħammu ħenna lina kif l-art qed tirtot. Miet il-ħoss tal-mewġ mal-blata u l-ħajja tmut bil-mod, il-mod. Proset